Il-Pulizija żiedet is-superviżjoni tagħha fuq il-middleman fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia Melvin Toma wara li dan weġġa lilu nnifsu. 10 tiem ilu Toma ġie rilaxxat mill-isptar Mater Dei u ritorna f'daru. Sa qabel ma ddaħħal l-isptar Toma kellu żewġ membri tal-Pulizija li kienu jakkumpanjawh kull fejn imur. Dan apparti Pulizija qassam mal-bib tad-dar u ieħor qassam mal-bib tal-garaxx. F'intervista li tal-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa fuq l-Independent huwa qal li wara dan ġie rilaxxat mill-isptar ġew rifeduti l-miżuri tas-sigurtà ma' Tewma. Il-Kummissarju tal-Pulizija qal li bħalissa għaddejn diskussjonijiet mal-professjonisti mediċi sabiex Tewma jerġa' jkompli jixed skont il-kundizzjonijiet tal-proklama li natatlu, jiġifieri jgħid il-verità kollha li jaf, partikolarment fuq il-każ ta' qtil ta' Caruana Galizia. Jum qabel ġie rilaxxat mill-isptar ġie rappurtat li reġa' beda jitkellem. It-tnejn it-Times irrappurtat li fid-dar ta' Tewma qed ikun hemm uffiċjal tal-Pulizija. Sorsi li tkellmu mat-Times qalu dan qed isir sabiex tiġi mħarsa aktar is-saħħa u s-sigurtà ta' Melvin Toma. Fil-21 ta' Lulju fid-9:09 ta' filgħaxija, il-Pulizija sabet lil Melvin Toma b'sikkina f'idu l-leminija biġrieħi serji fonqu feriti fil-kustilji tal-lemin u fil-polz tax-xelluk. Bil-mod kif seta' Toma kien qal l-Ispettur Keith Arno fil-preżenza tal-paramediċi li kienu li weġġa lilu nnifsu. Toma kien għamel xi ġranet jinżamm fit-taqsima tal-kura intensiva, iżda mbagħad ġie trasferit fis-sala tal-ENT fl-Isptar Mater Dei. Quddiem il-Maġistrat Astrid May Grima li żaritu l-isptar, Melvin Toma kiteb nota li turi wkoll li weġġa lilu nnifsu. Anki l-Kummissarju tal-Pulizija f'konferenza tal-aħbarijiet ftit sigħat wara l-każ li seħħ ix-xahar li għadda huwa kien spjega li mill-ewwel investigazzjonijiet kollox jindika li l-feriti li nstabu fuq il-middleman fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia kienu magħmulin minnu stess. Dan anki mit-titjir tad-demm li nstab fid-dar ta' Tewma.